Fi żmien 3 ġimgħat mistenni jkun lest ix-xogħol fuq il-padiljun tal-basketball f'Taqali. Dan kif wasal fi stadju avvanzat ix-xogħol fuq proġett ta' wed elettorali oħra li se tara hangar tal-gwerra jinbidel f'kumpless sportiv dinjetus. Proġett li fi kliem il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Basketball Paul Sultana ilu mistenni 20 ta' snin. Ix-xogħol ta' bini u da issa lest, ġifieri bħala struttura l-bricks, it-twieqi, l-aluminium, kollu kważi lest, kull ma jonqos l-entratura. Tajjeb qed nirranġaw id-dawra ta' mal-stands bħalissa, ġifieri f'3 ġimgħat oħra irridu nibdew nilagħbu f'dal post. B'differenza l-qabel, is-saqaf tal-kumpless sportiv imbena b'tali mod li se jkun jiflaħ għal elementi naturali tat-temp. Kumpless dinjitus b'lola standards anki għal meta jilqa' fih tournaments ma' timijiet ġejjin minn pajjiżi oħra. Issa dak li jkun meta jiġi Malta, mhux se jiġi għax-xemx u għall-baħar, ma ħajbqa' jiftakar Malta li għandna binja, għandna kumpless sportiv diċenti u sura fejn wieħed għandu jilgħab il-basketball. Dawn id-dettalji tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet li markat l-ewwel mitjum ħidma tat-tieni leġislatura ta' Gvern Laburista fis-settur sportiv. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima innota li d-dinja ħolqa minn katina ta' proġetti li għaddejjin fil-pajjiż biex jipprovdu strutturi aħjar għall-isportivi, fost oħrajn il-pitch ta' Marsa Scala u shooting range f'Takandja. Iżda ħidmet Gvern Laburista tmur lil hinn mill-bini ta' kumplessi sportivi. Bħalissa għaddejja konsultazzjoni pubblika propju sabiex nipproteġu l-integrità tal-isport ġewwa pajjiżna. Jekk wieħed jaħseb li fil-ġranet li ġejjin ħankunu kapaċi resqu propju quddiem il-Parlament liġi ġdida, liġi aġġornata illi jkun hemm l-involviment min-naħa tal-stakeholders kollha sabiex inkunu ċerti li din nipproteġu l-integrità tal-isport Malti.